Kellha tkun vakanza qabel tibda sena oħra universitarja għal tfajla ta' 19 sena mill-Gżira. Sara Jane Aġus flimkien ma' missiera iddeċidew li jmorru Valencia fi Spanja. L-om baqgħet Malta iżda tnejn filgħodu rċevit telefonata minn Spanja fejn ġiet informata illi żewġa u binta l-unika tifla illi għandha kienu involuti f'inċident ta' traffiku. Kien hawn illi l-om ingħatat l-aħbar traġika illi binta ttajret minn karozza u mietet fuq il-post. Kelliem għall-Ministeru tal-Affarijiet Barranin ikkonferma ma' One News illi l-inċident seħħ it-tnejn għal ħabta ta' 11 ta' filgħodu. Ikkonferma wkoll illi l-Ministeru ġie informat bil-każ ftit minuti wara permezz tal-Konsulat Malti fil-Belt ta' Valencia stess. One News tkellem mal-Ambaxxatriċi Maltija fi Spanja Tanja Vella illi spjegat ir-rol tal-ambaxxata f'dan il-każ. Fil-każ partikolari Sara Jane Aġus fil-familja tagħha, ovvjament ambaxxata li tagħmel l-ewwel net tipprova verifikazzjoni tal-fatt dan il-każ partikolari hemm proċeduri bħal tarti u unfortunately anke to repatriate the body u xek. Bħalissa għaddejjin l-arranġamenti biex il-katavru ta' Sara Jane jinġib Malta, proċess illi mhux mistenni jieħu t-tul. The procedure will not take weeks, ċirkostanzi tal-mewt huma stabilixxiti. Ġifieri hemm ċertu I would say days. Fil-ħin tal-inċident Sara Jane kienet qed taqsam waħda mit-toroq prinċipali ta' Valencia ma' missiera. Waqt li tfajla mietet fuq il-post, il-missier ma sofrix ġrieħi. L-informazzjoni li għandi jien ma ntlaqatx u xejn, jiġifieri ma weġġax nothing. L-Ambaxxatriċi Maltija tappella lil Maltin biex min isifer u jiġrilu xi ħaġa jikkuntattja mill-ewwel l-Ambaxxata Maltija fil-pajjiż partikolari. Tajb li kun taf illi hemm telefon illi kull ċittadin Malti li għandu bżonn għajnuna jaqbad jiċċempel u aħna nirrispondu. Nixtieq verament jagħtu każ li hawn servizz biex in-nies meta jivvjaġġaw magħhom mistrieħ.